Beda x-xogħol ta' bini fuq il-pont pedonali ġdid li ser ikun qed jaqsam minn fuq via l-avjazzjoni f'Ħalluqa. L-Inġinier Robert Xkempri minn Infrastruttura Malta spjega li bħalissa l-kuntratturi bdew ix-xogħol fuq il-pedamenti u ġala darba jitlestew dawn ix-xogħlijiet mistennija jibdew jaħdmu fuq il-ġnub tal-pont fejn ser ikun hemm ir-rampi u l-lift. Sadattant l-istruttura tal-ħadid tal-bridge illi wiesa 34 metru qed tinħadem ġewwa Venezia l-Italja u din se tkun lesta wkoll sabiex kif ikun lest il-pedament taż-żewġ naħat u t-torrijiet illi ħajerfawha kun tista' tpoġġa fil-post. Dan il-pont ser itejjeb l-aċċessibilità fiż-żona għal mijiet ta' studenti tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi li ta' kuljum jagħmlu użu mit-trasport pubbliku. Dan il-bridge huwa importanti ħafna għal dawk iċ-ċiklisti u n-nies illi jgħaddu bil-mixi bejn Ħalluqa, il-Gudja, l-airport, kif ukoll l-istudenti tal-ITS. Dan il-bridge jaqqat ukoll żewġ bus stops fuq kull naħa tat-triq, allura issa kull min jaqsam kemm bir-rota u kemm bil-mixi ikun jista' jaqsam mod iżjed sikur. Dan mhux l-unika pont pedonali l-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta qed taħdem fuqu. Fil-fatt bħalissa fiż-żona tal-ex shipbuilding fil-Marsa qed jinħadem il-pont tal-ħadid li ser ikun qed jiġi installat fil-junction tal-Blat tal-Bajda. Se jkun qed jinħadem ukoll pont fi triq Dommintov li ser ikun qed jiffaċilita l-aċċessibilità bejn il-kampus tal-Emkast u ż-żoni ta' Kordinu Raħal ġdid. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.